Fil-Bibja nsibu li kien jiġi ċċelebrat il-ġublew kull 49 sena. Fil-fatt insibu liġi apposta li kienet tkopri dan il-ġublew. Insibuha fil-ktieb tal-Levitiku, kapitlu 25. Kif jgħid it-test tal-Levitiku, il-kelma ġublew ġejja mill-ludi Jobel, li tfisser qarn ta' moża jew bodbod li kienu jnatfuh sewwa biex minnu jagħmlu tromba speċjali li jdoqquha meta tibda din is-sena tal-ġublew. Meta tinstema' d-doq din it-tromba kienu jdoqqu trombi oħra biex kulħadd fil-pajjiż ikun jaf li bdiet is-sena tal-ġublew. Skont il-liġi tal-Levitiku, il-ktieb tal-liġijiet li kienu ġabru l-qassisin tat-Tempju fl-10 tas-7 xahar kellha tindaq din it-tromba biex kulħadd isir jaf li bdiet is-sena tal-ġublew. Kulħadd imbagħad kellu jerġa' lura lejn niesu u lejn artu, lejn dak li kellu u jinħaffru id-djun li kien ikun hemm. L-art ma kienx tinħadem u kienu jieklu minn dak li kienet tagħti s-sena ta' qabel. Meta ddoqq it-tromba kienet tibda din is-sena tal-ġublew. Fiha kull min ikun mibjuħ il-sir minħabba xi djun li kien ikollu kien jinħafirlu dak id-dejn. Min kien ikun il-mibjuħ il-bogħod minn niesu kien jerġa' lura għandhom u jerġa' jsib postu fil-familja tiegħu. Dan għaliex seta' jiġri li xi ħadd ikollu xi dejn li ma setax iħallas, biex jitħallas dak id-dejn kien jinbieħu u jaħdem għal min kellu d-dejn miegħu. Insibu dan fil-parabola ta' li qal Ġesu ta' dak li kellu jagħti lil sidu 10,000 talent. U s-sit ordna li jinbieħu martu u liedu u kull ma kellu biex jitħallas id-dejn. L-art ma kienx tinħadem, kienu jieklu minn dak li kien jibqalhom mis-sena ta' qabel. Fil-fatt, il-liġi tistqarri stess, x'se nieklu fis-sena 7 sena. U Alla kien iwieġeb fis-sena ta' qabel, Alla kien ibirek l-art u trott frott għal 3 snin. Hekk li kien ikollhom għas-sena ta' qabel, għas-sena tal-ġublew u għas-sena ta' wara, sa ma jilħaq isir il-frott tas-sena ta' wara. Hawn naraw li l-ideal wara din il-parti tal-liġi kienet li l-poplu ludi jemmen dejjem iżjed fil-providenza ta' Alla, li kien se jipprovdilu meta jkollu bżonn. Dwar ix-xiri ta' xi biċċa art kienu jbigħu skont kemm kien ikun fadal snin għas-sena tal-ġublew. Aktar ma kien ikun fadal snin, aktar kien jitla l-prezz tagħha. Dan għaliex l-art aktar milli tinbieħ kienet titwella lil xi ħadd biex ħadd ma jgħid li l-art hija tiegħu. L-art kienet ta' Alla, il-poplu kien qisu frustier jew qiegħed ma' Alla fl-art tiegħu. Tajilhom meta daħlu fl-art imweda wara li ħelsu mill-jasar tal-Eġittu. Ma kienu jagħmlu distinzjoni bejn djar li kienu jkunu l-ġewwa mis-swar u djar li kienu l-barra mis-swar. Dawk il-ġewwa mis-swar setgħu jifduha billi jħallsu prezza sa sena wara li tinbieħ. Imma dar li kienet tkun il-barra mis-swar kienet titqies bħala biċċa art u fis-sena tal-ġublew terġa' tintrat lil sida. Kif kienet issir il-fidwa tal-art? Min kien ibih xi biċċa art li xi ħadd seta' jifdiha billi jħallas prezza lil min xtra jew hu stess jew xi ħadd minn qrabatu. Dan biex l-art dejjem tibqa' fl-istess familja. Jekk ma kien jinstab ħadd biex jifdiha, kienet toħroġ ħielsa u tintrat lil sida fis-sena tal-ġublew. L-art kellha tibqa' fil-familja li tkun tagħha. Għalhekk insibu li Nabot ma rridx jagħti l-ġnien tiegħu li kien wiret mingħand il-familja tiegħu lis-Sultan Aħab. Qatt ma seta' jaqbad u jagħti l-art tal-familja tiegħu lil xi ħadd barrani u ta' hekk kien lest li jmut, kif fil-fatt sar. Fil-fatt, l-istudjużi jaqblu bejniethom li din il-liġi kienet tippreżenta ideal aktar mill-liġi u li tista' jew kienet tiġi prattikata. Ma nsibu kien fit-Testament il-Qadim li xi darba ġiet ipprattikata. Kienet żieda għal kodiċi tal-liġijiet msejħa tal-qdusija biex il-poplu jitqaddes iżjed jafda aktar falla. Kellu din il-liġi ideali. Ma xorta waħda kienet tesprimi ideal antik ħafna fost il-poplu ta' Iżrael.
Probabbli li ideal bħal dan imur lura qabel kien hemm il-monarkija, is-slaten jaħkmu fuq il-poplu ludi. L-ideal kien li Alla u Sid tal-art u l-poplu ludi huma dawk li jieħdu ħsieb l-art fisem Alla. L-art tiegħu trid tiġi maqsuma u mqasma bejn il-membri kollha tal-poplu. Jekk kien ikun hemm il-każ li xi membru tal-poplu jkollu jinfiret mill-art tiegħu ħabba djun jew xi raġuni oħra, l-art kellha terġa' lura għandu jew għand il-familja tiegħu fis-sena tal-ġublew. Kien hemm konvenzjoni qawwija fost l-Iżraelin li l-monopolju tal-art, l-art fidejn il-ftit, kienet xi ħaġa li tmur kontra r-rieda ta' Alla. Il-monopolju tal-art kien wieħed mill-ħażen soċjali li l-profeti kienu jitkellmu tant kontrih. Hekk insibu lil Iżajja kapitlu 58 u lil Osea u lil Amos. Mela rridu nħarsu aktar lejn l-ideal u l-ispirtu wara din il-liġi li lejn il-liġi nnifisha, l-art hi ta' Alla u ħadd ma jista' jkollu monopolju fuqha. Għalkemm is-sena tal-ġublew setet qatt ma ġiet iċċelebrata, imma l-ideal li toffri fih spunti li lilna jgħallmuna ħafna speċjalment fejn tidħol l-etika, kif għandna nġibu ruħna. Hemm tliet aspetti jekk nistgħu u rridu napplikaw din il-liġi għallum. Naturalment rridu nsaffuha minn dak li jgħod biss għal dak iż-żmien, imma bi ftit sforz nistgħu nsibu dak li jgħod għalina biex nimxu fuq. Il-kelma ta' Alla tibqa' għal dejjem. Hemm l-aspett ekonomiku, l-aspett soċjali u l-aspett teoloġiku. L-ewwel nett l-aspett ekonomiku. Il-ġublew kien jeżisti u nħoloq biex jipproteġi akkwist ta' art li kienet ibbażata fuq distribuzzjoni wiesa u ugwali bejn il-membri tal-poplu ta' Alla. Ma kellux ikun li ftit għandhom ħafna art u ħafna nies iridu biss jaħdmu dik l-art u ma jistgħu qatt isiru proprjetarji tagħha. Dan jirreferi għal prinċipju tal-ħolqien li l-art kollha hija mogħtija minn Alla lill-bnedmin kollha, lill-umanità kollha. Il-bnedmin min-naħa tagħhom kellhom ikunu dawk li jieħdu ħsieb tal-art u l-ġid tagħha fisem Alla. Hemm paralleliżmu bejn dak li jgħid Levitiku 25 vers 23 għal Iżrael kollu li l-art hija tiegħi jgħid il-mulej u dak li jgħid is-Salm 24 għal bnedmin kollha li tal-mulej hija l-art u kull ma fiha, id-dinja u kull ma jgħix fiha. Il-prinċipji morali tal-ġublew tista' lek tapplikhom għal kulħadd fuq il-bażi li Alla hu fuq kulħadd. Dak li rrid minn Iżrael jirrifletti dak li fil-prinċipju irid mill-bnedmin kollha, jiġifieri il-qsim ugwali tal-ġid tad-dinja, speċjalment tal-art, u li tiġi evitata l-aljenazzjoni tal-art u l-oppressjoni li tiġi minn dawk li jkollhom ħafna art taħt idejhom. Il-ġublew għalhekk huwa kritika qawwija mhux biss tal-ġbir privat tal-art u l-akkumulazzjoni tagħha, ma ta' kollettiviżmu eżaġerat u nazzjonalizzazzjoni li teqret kull sens ta' proprjetà tal-familja jew personali. L-aspett soċjali. Il-ġubrew kien jiġbor fih ħsieb importanti u kbir għall-unità tal-familja. Fil-każ ta' Iżrael, dan kien ifisser il-familja estiża jew id-dar tal-missier li kienet grupp indaqqas ta' familji jiġu minn xulxin imnislin minn raġel minn antenat ħaj. Dan seta' jwassal għal 3 jew 4 ġenerazzjonijiet. Din kienet l-iżgħar unità fl-istruttura ta' dawk li kienu jiġu minn xulxin f'Iżrael. Dan kien il-pern tal-identità, tal-istatus, ir-responsabbiltà u s-sigurtà l-individwu Iżraelit. Kien dan li l-ġublew kellu fil-għan li jipproteġi u li jerġa' jaqqat meta meħtieġ, bħal fil-każ tad-djun. Il-moralità tal-familja kienet tkun bla sens kieku l-familji kellhom jinqasmu u jiġu miċħuda mill-ġid tagħhom personali minħabba forzi ekonomiċi li kien iġibhom bla saħħa. Il-ġublew kien jimmira li jerġa' jġib f'wasta id-dinjità soċjali u l-parteċipazzjoni tal-familji billi jipproteġilhom il-ġid tagħhom. Il-qerda ekonomika ta' familja ta' ġenerazzjoni waħda ma kellix tikkundanna għal dejjem il-ġenerazzjoni futuri għal jasar ta' dejn għal dejjem.
Dawn il-prinċipji u dawn l-għanijiet skur li huma relevanti u għandhom x'jaqsmu mal-leġiżlazzjoni b'implikazzjonijiet soċjo-ekonomiċi anke għallum. L-aspett teoloġiku. Il-ġublew kien ibbażat fuq diversi affermazzjonijiet ċentrali tal-fidi ta' Iżrael u l-importanza ta' dawn ma tistax tiġi injorata meta naraw x'għandhom x'jaqsmu mal-etika u l-missjoni nisranija. Bħal bqija tal-liġijiet dwar is-sibt, il-ġublew kien iħabbar is-sovranità ta' Alla fuq iż-żmien u n-natura. U obbedjenza lejha kienet tfisser obbedjenza lejn dik is-sovranità. Barra minn hekk, il-fatt li kienu jħallu l-art mhux maħduma kien ifisser sens kbir ta' fiduċja fil-providenza ta' Alla bħala dak li jipprovdi lin-nies tiegħu u li jġib il-barka fuq l-art għall-poplu tiegħu. Skop ieħor lis-sena tal-ġublew kienet turi kienu s-sejħat kontinwi għall-arfien tal-ħelsien storiku li Alla wettaq mal-poplu tiegħu, jiġifieri l-Esodu u dak kollu li jfisser għal Iżrael. Ma' din id-dimensjoni storika kien hemm dik kultwali u preżenti tal-maħfra. Fil-fatt, is-sena tal-ġublew kienet tiġi msejħa u tibda fil-jum tat-tpattija, msejjaħ bil-ludi Jom Kippur u tal-maħfra. Li taraf li Alla ħafirlek kien ifisser sejħa għalik li inti taħfer lil ħaddieħor id-djun u dak li kellu jagħtik. Il-ġublew kien ifisser ukoll sejħa biex wieħed jagħti każ it-tama ħarija tar-restawrazzjoni ta' Alla lil bnedmin u lin-natura għall-iskop li għalih inħall. Biex napplikaw il-mudell tal-ġublew, ifisser li l-poplu jrid iqis is-sovranità ta' Alla, jafdaw fil-providenza tiegħu, jarfu l-azzjoni ta' Alla li salvana, jesperjenzaw il-maħfra, jipprattikaw il-ġustizzja u jittamaw fil-weda tiegħu. Il-qalba tal-mudell tiġbor fiha l-missjoni tal-Knisja mibnija fuq l-Evanġelju, l-etika soċjali u personali u t-tama futura tagħha.